Il-Maltin għadhom qegħdin iħallsu prezzijiet esaġerati għall petrol u d-diesel. Dan minkejja li l-prezz internazzjonali tal-petrol u d-diesel laħaq l-inqas livelli f'dawn l-aħħar snin. Il-Maltin kemm qegħdin jikkonsmaw flus f'petrol u diesel? Kemm ittuwa petrol jew diesel il-karozza fil-xahar? 80 euros. b'80 € petrol fix-xahar la darba l-prezzijiet f'Malta ma ġewx aġġustati skont it-traħħis tal-fuel fix-xena internazzjonali, din is-sinjura qed tonfoq 40 € żejda fix-xahar jew 482 € żejda fis-sena. Ir-raġel tiegħi dejjem jagħti dak il-40 fix-xahar żgur. B'40 € petrol fix-xahar, ir-raġel ta' din il-mara qed jonfoq 20 € aktar fix-xahar u 241 € żejda fis-sena. Inti jaqisu 20 € kull 4 tiem. 20 € kull 4 tiem jammontaw għal 150 € fix-xahar. Jekk dan is-sinjur jimla t-tank bil-petrol, dan ifisser li qed iħallas 75 € fix-xahar aktar minn kemm suppost, jew inkella 904 € żejda fis-sena, aktar mill-paga minima ta' xahar sħiħ f'Malta. Fix-xahar 80 € mija. Nikkalkulaw fuq 80 € petrol fix-xahar. Dan is-sinjur qed jonfoq 40 € żejda fix-xahar u 482 € żejda fis-sena. Kemm ittija petrol fil-ġimgħa l-karozza tiegħek bejwet u ieħor? Fenna, jiena mmur ngħidlhom li jew daqshekk. Kemm tħallas is-soltu? Mal-50. 50 € petrol fil-ġimgħa għal dan ir-raġel ifissru 100 € aktar fix-xahar minn kemm suppost, jew 1206 € żejda fis-sena. 25 fil-ġimgħa. 25 € petrol fil-ġimgħa jfissru 50 € u 26 ċenteżmu żejda fix-xahar jew 603 € żejda fis-sena. Fintuha 60 jew 80 fil-ġimgħa. Nikkalkulaw fuq 60 € petrol fil-ġimgħa u niskopru li dan is-sinjur qed iħallas 120 € aktar fix-xahar jew ftit anqas minn 1500 € żejda fis-sena, aktar mid-doppju tal-paga minima ta' xahar sħiħ f'Malta. Xi kummenta l-konsumatur Malti dwar dan? Kemm kieku l-buses forsi jkun naqra iżjed effiċjenti, ovvjament nidħol bil-bass. Mhux sewwa, naturalment. Mhux sewwa l-affarijiet kif qegħdin sejrinu. Żguru, m'hemmx tagħmel. Il-prezz dak li hu u titħallas għalih. M'hemmx tagħmel. X'il jorħos. Ħajservini iżjed. Jekk mhux traħbel għal xi tridu jagħmel. Mhux ħaġa tajba, Aħna rridu nkunu bħal pajjiżi oħrajn. Mhux xort is-sanki tal-linjaw. Allora jaqbilli iktar naħseb il-karozza tiegħi. Kulħadd fejjara li jaqbillu bħala prezzijiet ma l-insibu l-irħis, aħna morru għalih il-Malti. Kieku ġibhom lil lura, ngħidlek grazzi. U jirriżulta li sakemm kont qed tara dan il-feature, il-Gvern Laburista seraq mill-bwiet tal-konsumaturi Maltin aktar minn 1000 €. Kemm se jdumu jibqgħu jħallsu prezzijiet esaġerati għal prezz tal-petrol u l-fuel il-Maltin? Jiddependi mill-Gvern Laburista. Nistennew u naraw.